Li tiftaħ il-ġurnali u ta' kuljum tara skandlu ġdid tal-gvern mhux sostenibbli. Sosna dan l-ex-direttur ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joe Farrugia f'intervista ma' The Sunday Times of Malta kif insista li l-iskandli qed jieħdu daqqa wara l-oħra lir-reputazzjoni tal-pajjiż inkluż l-investiment barrani. Farrugia sostna illi Malta għandha ħafna xtofri iżda r-reputazzjoni ta' pajjiżna sejra mill-ħażin għall-ar minuta għall-oħra u għas-saħaq illi innuqqas kbir ta' governanza tajba hija l-akbar sfida l-ekonomija tal-pajjiż li qed isservi ta' xkiela l-investiment barrani u qed timbotta il-barra mill-pajjiż iż-żgħażagħ Maltin u Għawġin illi qed ifittxu u jsibu xogħol barra minn Malta. Joe Farrugia li kien ilu fit-tmexxija tal-MEA sa mill-2001 saq li l-inkjesta Vitals u l-għajbien ta' 400 miljun euro mit-taxxi tal-poplu kellhom isservu ta' talima u turija ċara ta' kif kienu qed jitmexxu l-affarijiet fl-aħħar snin. Dan fil-waqt li ammetta li l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali jaf kienar għaliex, skont Farrugia, tal-aħħar skandlu impatta lil ġenerazzjoni żagħżugħa fejn tidħol l-etika u l-valuri. Joe Farrugia sostna li l-eżempju ikkaxkar kif iż-żgħażagħ raw illi tista' takkwista l-flus mingħajr ma taħdem għalihom u l-flus takwisthom mill-gvern. U ansista li mhux ta' bxejn wara dan kollu u liedna qed ifittxu li jmorru jaħdmu u jgħixu barra minn Malta. Dan fil-waqt li insista li l-ekonomija Maltija għandha bżonn tiġi riveduta b'mod qawwi u l-gvern jitbiet mit-cheap labor u l-kostruzzjoni u jiddiversifika l-ekonomija għal ġid tal-poplu Malti u Għawġin.